Kien għadu kif beda x-xahar ta' Marzu jiġġarraf bini bis-swit sit ta' kostruzzjoni fil-Ħamrun, traċedja li taħsat il-ħajja ta' Mirjam Paċ. Dan ma kienx każ iżolat, iżda l-ewwel wieħed minn wara suppost riforma tal-Gvern f'dan is-settur u l-ewwel każ li ħalla vittma. Ir-realtà uritna u dak li esperjenzajna fil-ħajja tagħna wara l-introduzzjoni ta' din il-liġi kien illi fil-prattika u fir-realtà din il-liġi żgur li ma kienx adekwata. Il-Ministru Ian Borg li kien responsabbli mir-regolamenti l-ġodda dwar il-kostruzzjoni kien għażel li jaħrab milli jwieġeb dwar min se jerfa' responsabilità politika. U hekk kif dan il-każ qed jinstema' fil-qorti fi stadju ta' kumpilazzjoni, fl-aħħar sigħat komplew joħorġu aktar konfermi li din il-liġi li suppost tħares lil dawk li joqogħdu bis-swit sit ta' kostruzzjoni falliet. Tkellem dwar dan l-avukat Joe Giglio waqt li kien intervistat fil-programm Magħkom fuq Net Television. Tal-proċess ta' kostruzzjoni hija waħda konfużjonarja għall-aħħar. Hija waħda qed tgħid il-maġistrat inkurrenti b'diversi liġijiet imxerdin l-emmulaw u ħadd ma jifhem eżatt kif għandhom jiġu implementati. Fuq il-karta jgħidu ħafna affarijiet, iżda meta niġu għall-implementazzjoni tagħhom hemm nuqqasijiet kbar. Mela allura mhux biss ir-realtà li għexna wara li daħlet fis-seħħ din ir-riforma tikkonferma li din ir-regolamentazzjoni minkejja l-pompa li biha ġiet introdotta kienet żbaljata, iżda anki dawn il-konklużjonijiet ikomplu jikkonfermaw dan. Dawn ir-regolamenti ġodda kienu introduċew numru ta' rapporti ġodda li għandhom jinkitbu meta hemm sit ta' kostruzzjoni. Dawn ir-rapporti jiġu ċċekkjati mill-Building Regulations Office li jaqa' taħt il-Building and Construction Authority. Tisma' l-kelma taħseb li xi ħaġa dina ħafna għandha xi relevanza kbira del-Building and Construction Authority. F'dan ir-rapport insibu illi dan il-BRO, il-Building Regulation Office, fil-verità m'għandux staff biżżejjed biex jivvettja ir-rapporti li jitlu mingħand il-periti. Wara l-mewt ta' Mirjam Paċ, il-Ministru Edward Zammit Lewis fuq ix-xandir nazzjonali kien spiċċa ammetta li l-Gvern falla f'dan is-settur. Il-Prim Ministru Robert Abela imbagħad ħatar kumitat biex jagħmel riforma tar-riforma li jagħmel Ian Borg hekk kif din tal-aħħar falliet. Il-Gvern lanqas biss provda fondi biżżejjed biex isiru spezzjonijiet f'siti ta' kostruzzjoni ħalli jaċċertaw li m'hemmx riskju fuq dawk li jgħixu viċin. Il-Partit Nazzjonalista kien ressaq mozzjoni sabiex il-Prim Ministru Robert Abela jibda inkjesta pubblika u indipendenti li fi żmien xarejn tirrapporta jekk fil-każ li wassal il-mewt ta' Mirjam Paċ l-istituzzjonijiet wettqux dak li kien mistenni minnhom ħalli jipproteġu l-ħajja u l-interessi ta' terzi qabel u waqt ix-xogħlijiet tal-kostruzzjonijiet u jekk ittieħdux il-miżuri kollha meħtieġa.